Spikka iċ-ċabċib u d-daq tal-ħornijiet fil-bajja tal-Għadira il-mellieħa, dan kif wara ftit aktar minn 5 siegħat ta' għawm, is-Sinjura Michelle Muscat temmet b'suċċess l-isfida Rock to Rock. Għawma ta' 12 kilometru mill-Qawra sal-bajja tal-Għadira li saret bris il-fondazzjoni Richmond kif ukoll għal-50 atleta tal-Olimpjadi Speċjali li se jirrappreżentaw lil Malta f'Abu Dhabi f'Marzu li ġej. Viżibilment għajjena, is-Sinjura Michelle Muscat ġiet mill-qwab tan-nieqa miż-żewġ ulieda Etwal u Soleil u minn żewġha l-Prim Ministru Joseph Muscat li l-kol kemm huma kienu fuq ix-xwiek sabiex jaraw għattemm din l-isfida qalila b'suċċess. Minkejja li l-elementi ġabu magħhom numru ta' sfidi b'baħar imbagħad moderat għal qawwi, dawn l-ostakli ma qatawlix qalba iżda komplit taqdef sabiex għall-ħabta tal-25 intlemħet ton fl-akwati tal-bajja tal-Għadira. Ma' One News is-Sinjura Muscat iddeskriviet din l-għawma bħala l-akbar sfida li qatt għamlet tul dawn l-4 snin konsekuttivi. Nirringrazzja l-bambi li għamilta. Kienet l-ikbar sfida naħseb li qatt għamilt. Il-korrenti, il-riħ, il-mewġ, kollox kontra l-ar li tista' swimmer's worst nightmare. Imma wasalna sa'. Mistoqsijek kux ħaterġa' tagħmel sfida ta' din ix-xorta bit-bissima u betek. Issa nistru ftit u mbagħad naraw. L-isfida ta' 12 kilometru bdiet tal-ħabta ta' 11:09 tas-sibt filgħodu fejn numru ta' dgħajjes mill-awtoritajiet tat-trasport kif ukoll mill-Forzi Armati ta' Malta kienu qegħdin jassistu lis-Sinjura Michelle Muscat u l-għawma kollha li ntemmet b'suċċess għall-ħabta tal-25 tas-sibt wara nofsinhar. L-isfida Rock to Rock tara tmiem tagħha b'ċelebrazzjoni li se ssir il-mellieħa fejn il-flus kollha minn din l-attività se jmorru b'risq il-fondazzjoni Merry Go.